Tlet elezzjonijiet fuq medda ta' ftit xhur jistgħu jkomplu jibdlu d-destin tal-Unjoni Ewropea. Fost dawk li se jkunu msejħa biex jeżerċitaw id-dritt tal-vot hemm iċ-ċittadini tal-Ġermanja u Franza meqjusa bħala l-iktar pajjiżi b'saħħithom fil-blokk politiku u ekonomiku. Iżda l-ewwel elezzjoni mistennija fl-Olanda, pajjiż fundatur tal-Unjoni Ewropea. L-isfidi huma kbar tmexxija attwali f'dawn il-pajjiżi fid-dawl tal-kriżijiet ekonomiċi, tal-immigrazzjoni u diżillużjoni bit-tmexxija tal-Unjoni Ewropea bil-partiti tal-lemin estrem japprofittaw u jkomplu jżidu l-popolarità tagħhom. Il-Kap tal-Uffiċċju Parlamentari Ewropew f'Malta, Peter Agius, tkellem dwar il-possibilità ta' riżultat b'saħħtu minn dawn il-partiti li qed jiksbu aktar popolarità u li fost il-proposti tagħhom hemm id-divorzju ma' prinċipji u trattati tal-Unjoni Ewropea. Allura mbagħad hemmhekk ser ikollna irdu naħsbu mill-ġdid xi tfisser l-Unjoni Ewropea għaliex għax dawn it-tlett movimenti li semmejna it-tlieta li huma qed jipproponu l-ewwel nett li npoġġu diskussjoni l-ewro kisba li għandna lhom il-ġurnata li twassal ħafna iktar skambju fl-Ewropa. U t-tieni nett itwedu b'modi differenti li jkun hemm referendum biex pajjiżhom joħroġ mill-Unjoni Ewropea. L-ewwel elezzjoni se ssir fl-Olanda fil-15 ta' Marzu. Fl-Olanda teżisti l-possibilità li l-pajjiż ikkunsidra bis-serjetà l-ġejjini fl-Unjoni Ewropea hekk kif il-mexxej Geert Wilders li jidher li jgawdi minn ċertu appoġġ wieħed li pajjiżu ma jibqax membru tal-istess Unjoni. Jekk jirbaħ il-maġġoranza tal-voti, Wilders jista' jsib twaqqfu l-koalizzjoni magħmula minn partiti taċ-ċentru, xi ħaġa li tista' tpoġġi l-pajjiż f'sitwazzjoni ta' kriżi ta' prinċipji u ideoloġiji. Il-Kanċellier Ġermaniż Angela Merkel se tkun qed tikkontesta l-kariga ta' kanċellier għar-reba' darba konsekuttiva. Għalkemm bl-aħħar attakki f'Berlin il-pressjoni fuq Merkel żdiedet, fejn ħafna jikkritikaw il-mod li l-pajjiż laqa' eluf ta' refuġjati u migranti. L-elezzjonijiet presidenzjali fi Franza se jsiru fuq żewġ rounds, l-ewwel wieħed fit-23 ta' April u t-tieni wieħed fis-7 ta' Mejju, fejn is-Soċjalisti u l-Konservattivi għandhom lan komuni li eliminaw lil partit tal-lemin estrem immexxi minn Marine Le Pen fl-ewwel fażi tal-elezzjonijiet. Għalkemm dan jista' ma jkunx faċli daqs drabi oħra. Peter Agius jgħid li dawn l-elezzjonijiet se jfissru ħafna tmexxija tal-Unjoni Ewropea, anke jekk bi Brexit wara l-bieb Agius jisħaq li jinsab konvint li tiflaħ għal kull sfida. Ġifieri ċert l-Unjoni Ewropea toħroġ minn kwalunkwe kriżi, il-problema hija kif ser noħorġu minnha u kemm ser ninbidlu qabel jiġri dan.